Il-liġi li se tidħol fis-seħħ fi żmien xarejn se tkun qed tirregola il-pet grooming, il-pet sitting kif ukoll il-pet boarding. Skont il-liġi kull grooming establishment irid ikun reġistrat mal-Animal Welfare Directorate. Kull persuna li bħalissa topera bħala pet groomer għandu ċans ta' xarejn biex jirreġistra. Dan is-servizz se jkun offrut tates, klib u anka annimali oħra bħal fnik. Il-ħaddiem għandhom ikollhom il-kwalifiċi neċessarji u għandhom iżommu r-records għal sena biss filwaqt li għandhom ikollhom ukoll CCTV kamera għal perjodu ta' 10 ijiem. Is-servizz ta' pet boarding kif ukoll ta' pet sitting madankollu se jkun offrut biss għal klib u l-qtates. Kull min se jkun qed joffri dan is-servizz għandu jirreġistra fi żmien 6 xhur waqt li għandu jinżamm rendikont tal-annimali għal sentejn biss. Mistoqsi minn Net News il-Ministru Anton Refalo ma weġibx dwar min se jkun qed jagħmel dawn l-ispezzjonijiet u evita wkoll milli jwieġeb dwar se jkun qed f'każ li pet groomers, pet sitters u pet boarders ma jkunux qed iżommu mal-standards. Għandek il-liġi u kulħadd jimxi mal-liġi, sempliċi ħafna din. M'hemmx tgħid iktar, hemm il-liġi u kulħadd jimxi magħha. Tikklarifika jekk hux ħajkunu qed isiru tnejn però tittieħed il-liċenzja. Skont il-liġi u regolamenti kif qegħdin hemm jikser regolamenti jittieħdu l-passi. Bil-Ministru Refalo jibqa' jirreferi għal-liġi. Liġi li għad trid tidħol fis-seħħ fi żmien xarejn u għadha ma ġietx ippubblikata fuq il-gazzetta skont il-proċedura. Dan kif ir-regolamenti għall-professjonisti għadhom qed jiġu mfassla.